Fl-ewwel intervista tiegħu wara l-elezzjoni ġenerali tas-Sibt li għadda, l-eks deputat nazzjonalista u avukat Franco De Bono jitkellem dwar il-messaġġ li wassal il-poplu. Din ir-rivolta tal-poplu illi ġiet manifestata bil-vot favur il-Partit Laburista. Naħseb illi bdiet fil-Parlament, tajjeb is-sena li għaddiet, fejn kien hemm din ir-rivolta anke fil-Parlament, fejn jien u oħrajn bdejna nesprimu bil-qawwa s-sentiment tal-poplu hemm barra. U issa fir-ritratt elettorali, għax bażikament ir-riżultat elettorali huwa ritratt tas-sitwazzjoni dakinhar, jirriżulta li dak l-atteġġament tiegħi u toħrajn kien qed jirrifletti fedelment ħafna is-sentiment ta' rabja u soffokazzjoni li kien qed iħoss il-poplu hemm barra. Jitkellem dwar il-kummenti li saru minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista wara r-riżultat elettorali tas-Sibt li għadda. Issemmi fost l-oħrajn dak li qal il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil u fakkar kif dan mhux biss kien responsabbli mill-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista fl-2008 imma wkoll mexxa l-kampanja tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li fihom ukoll il-Partit Nazzjonalista kiseb telfa kbira. Li tiġi tajt dak kien xi riżultat maħabba xi permess tal-miepa, jaħabba xi promotion, naħseb wieħed ikun qiegħed jitħaq bih innifsu. Ir-riżultat juri li l-poplu kien imdejjaq, jiena meta se ilu għadd tal-gvern u mmexxi minn klikka ta' ħażen, forsi kien hemm min staġeb, u forsi kien hemm min ħass li qed inkun qawwi żejjed fid-dikjarazzjoni. Ir-riżultat elettorali proves all those declarations right. Franco De Bono tkellem dwar dawk in-nies li waslu l-Partit Nazzjonalista f'din is-sitwazzjoni u jsemmi lil Austin Gatt, lil Richard Kakja Caruana u l-familja Fenekadami. Permessu kont qed ngħidlu. Fil-bidu għatlu mal-ewwel, tajjeb? Għatlu inti qed tmur għas-soluzzjonijiet għand l-istess nies li daħluk fil-problemi. Ma tistgħux intuk is-soluzzjonijiet. Min huma n-nies li daħluk fil-problemi? Richard Kakja Caruana, Austin Gatt u l-familja Fenekadami. Franco De Bono deskriva wkoll ir-riżultat li rnexxu li jikseb il-moviment immexxi minn Joseph Muscat bħala kisba storika. L-ewwel il-Joseph Muscat dak li għamel tant huwa storiku u tant huwa kbir. Illi ma nippretendux li nassorbu fi tliet ijiem. Ġifieri dana jiena tħajjeb għalieku tiegħu mal-annali tal-istorja, ġifieri dana hija storika. Dirreb bħal irnexxu li għamel Joseph Muscat bil-moviment tiegħu. De Bono tkellem dwar is-serenità u pożittività li rnexxielu jikkomunika Joseph Muscat kemm qabel kif ukoll wara l-elezzjoni ġenerali. Ġifieri jekk tara s-serenità li biha l-Prim Ministru tkellem u l-pożittività li trasmetta tajjeb u s-sentiment ta' għaqda sabiħa, ejja ninaqdu, ejja nirrikonċiljaw, jien għandi sentiment anke ta' maħfra, sinċerament.